Fuq ir-radju l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija ftaħar kemm huwa kontra l-investiment li qed isir fit-toroq ta' pajjiżna. Bi kburija qal li huwa dejjem ikkritika x-xogħol massiġġ li qed isir biex l-infrastruttura tal-pajjiż tissaħħaħ. Jiġifieri meta l-Gvern qed iniedi programm ta' 700 miljun u jiena kont ikkritikajtu. Fl-istess jum li l-familji Maltin u Għawċin bdew jirċievu ċekkijiet ta' Children's Allowance qabel tibda l-iskola u kif dan l-aħħar sar magħruf li b'sensiela ta' miżuri bħal ta' Child Care b'xejn u l-iskemi tal-First Time Buyers, il-Gvern qed jagħti mal-128 miljun euro fis-sena, il-Kap Nazzjonalista ta' xifhem li għalih il-Gvern mhux qed qassam il-ġid. Mela allura dak li l-Gvern qed ibih li huwa improvement li huwa ġid ikbar li qed jiġi kreat maħluq mhuwiex qed jasal għand in-nies. F'20 minuta fuq ir-radju, Delija kien negattiv u b'ton aggressiv attakka lil kull min ġie fil-sienu. Malta falliet il-pulizija li mhijiex qed tagħmel xogħla biżżejjed. Biex bekk il-Kap Nazzjonalista uża narrattiva simili ta' dik li kien juża ta' qablu, f'tentattiv li prova jinoġob mal-fazzjoni ta' Simon Busuttil li tgħid kemm għamlitlu gambetti anke sa dawn l-aħħar jiem minħabba l-mod fqir li l-Partit Nazzjonalista se jiċċelebra il-festi tal-indipendenza. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.